inkollu nindilek. Issa huma jgħidu li nintel kif jista' jkun bro. All right? Hemm nies jintnu hemm ġew jien kull ma nagħmel kultant imboss waħda dik huwa vera imma differenza bejn il-bass u li tinten? Il-qaħba aqta. Il-bass jinta. Imma tnajdlek kull min ġie għalinna. Min? Li titfa. Nitfa l-bassija u. Issa xaġa rajt dik. Talba parentament x'ismu Mattias Selfek Jeans u rtulu anka dawra fuq wara mitlu vera. All right? Jiena kjon. Għajdila għaw ġejt għaddejt l-Lorelej. Anka għanna l-Lorelej u kol għajdila. Lorelej, il-mara. Għajdila li għawrona li għammurin, bro. Zomma kuġi. La, Mr. Zomma marriċin kwiet jena. Isma kif jgħeta, Mr. Xirri tajjeb?